Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum fil-Vanġelu, Ġesu se jfakkarna li d-dar tagħna għandna nibnuha fuq il-blat, fuq il-kelma tiegħu. U għalhekk biex nitħew tajjeb biex nilqgħu di l-kelma ta' Ġesu fil-waqt li qed nofru di l-Qudiesa għal Salvu u Carmena Mizzi, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitra, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bejn it-tieba l-uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostol Korintin. Eżis tiegħi, aħarbu l-allat folozz. Lin-niesa lin qiegħed inkellem. Qarblu intom kull ma ngħid. Il-kalċ imbierek li fuq u ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu. U l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Għax la l-ħobża hi waħda aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Ħarsu lejn Iżrael skont il-ġisem. Dawk li jieklu il-vittmi mhumiex faqda mal-artal. Xirrid ngħid li l-ikel mod li l-allat folozz jiswa xi ħaġa, jew l-idoli huma xi ħaġa. Ngħid li s-sakrifiċċji li joffru l-pagani lid-demonji joffruhom u mhux lill-Alla. Jien ma rridx li intom tidħlu faqda mad-demonji. Ma tistgħux tixorbu x-xorb tal-mulej u x-xorb tad-demonji. Ma tistgħux taqsmu fil-mejda tal-mulej u fil-mejda tad-demonji. Jew se nqajmu lejra tal-mulej, jaqgħu aħna aqwa minnu? Il-kelma tal-mulej. Lilek mulej noffri sakrifiċċju ta' rat il-ħajr. Lilek mulej noffri sakrifiċċju ta' rat il-ħajr. Xirrot lil mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi, nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek mulej noffru sakrifiċċju ta' rat il-ħajr. Lilek noffri sakrifiċċju ta' rat il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm il-mulej il-wedijiet tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Lilek mulej nofri sakrifiċċju ta' rat il-ħajr. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni aħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u namru għandu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: m'hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb. U bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin, għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għaliex issejħuli mulej mulej, imbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien? Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħanejdilkom lil min jiġbaħ.
jiġbaħ lil wieħed li rid jibni dar, ħaffer fil-fond sa ma sab il-blat u fuqu qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet xita bil-qliel, il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżiżha għax kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx li ngħid jien, jiġbaħ li jkun wieħed li bena daru fuq l-ard mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuqha u minnu fih iġġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu li għadna kemm qrajna jagħtina ħafna kuraġġ. Għaliex qed ngħid hekk? Ġesu jgħidilna li kull siġra tagħti il-frott skont dak li hi. Jekk tuffiħa tagħti t-tuffieħ, jekk larinġja tagħti l-larinġ. U l-istess il-ħajja tagħna. Dan xi fisser? Dan xi fisser jekk jien nħoss ċertu affarijiet sbieħ fil-qalb tiegħi u jekk nagħti kasom dawn l-affarijiet sbieħ qegħdin hemm, dawn l-affarijiet sbieħ xi darba jew oħra ser iħallu l-frott. Allura aħna m'għandniex naqtaw qalbna. Għandna biss lil dik is-siġra nieħdu ħsiebha. Issa tgħiduli l-Vanġelu jitkellem ukoll li hawn min forsi jagħmel frott ħażin. Però l-frott ħażin isir meta s-siġra mhix miżmuma tajjeb. U dan nifhmuh imbagħad mit-tieni parti tal-Vanġelu fejn Ġesu jgħidilna dik il-parabola ta' wieħed li jibni d-dar tiegħu. Tista' tibnija fuq il-blat u tista' tibnija fuq ir-ramel jew fuq il-ħamrija. Jekk xi ħadd jipprova jaġġel biex ilesti malajr id-dar tiegħu u flok jieħu l-battikata li jħaffer sa x'ħin isib il-blat biex id-dar tiegħu tibqa', jekk dak ikun għażżien jew dik tkun għażżiena u jaqbad jibnija fuq il-ħamrija, dik id-dar iċċedi. Allura biex aħna s-siġra tagħna li l-ħajja tagħna tagħmel il-frott, hemm bżonn nagħmlu dak l-isforz tagħna. Hemm bżonn li nħaffru sal-blat biex nibnu d-dar. Is-siġra li l-ħajja tagħna hemm bżonn nieħdu ħsiebha. U kif nieħdu ħsiebha? Nieħdu ħsiebha billi nagħmlu dak li għedna l-bieraħ. Billi minn banda nkunu konxi tad-dinja li qegħdin ngħixu fiha u min-naħa l-oħra naqbdu l-kelma talla biex il-kelma talla tagħti d-dawl kif jgħidilna l-istess salm fuq il-passi tagħna. Immaġinaw nkunu aħna mexjin fid-dlam, jekk ikun hemm xi ħofra ma tarajiex, jekk ikun hemm xi ġebla ma tarajiex. Però jekk nixel imqarmu sbieħ, inkun nista' nara fejn nirrid nimxi. U hekk il-ħajja tiegħi ma tibqax fil-periklu, tkun fis-sod. Għalhekk jew nitolbu l-Mlejlum jerġa' jagħtina aktar l-erf u l-qawwa tiegħu biex din il-kelma li qed nisimgħu inħalluha bil-mod il-mod tkompli tibdel il-ħajja tagħna. U kif nafu din il-ħajja tagħna mhix switch li jinbidel f'daqqa, però bħalma qegħdin nagħmlu aħna. Hekk tiġu għall-quddiesa nisimgħu ftit il-kelma talla u kuljum nieħdu ftit dawl biex nimxu matul dik il-ġurnata bħall-ikel bħax-xorb. Mhux se tiekol ikla darba fil-ġimgħa u tieħu l-ammont kollu li għandek bżonn f'ġimgħa, tieħu ftit kuljum. L-istess il-kelma talla. Tieħu ftit kuljum biex kuljum tkun imdawla mill-kelma talla ħalli kull deċiżjoni li nieħdu, kull ħaġa li nagħmlu tenna nikbru, tenna noqorbu lejn Alla. Ħalli ż-żerrija li tefalla f'qalbna li żerrija tajba tagħti l-frott fi żmienha. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa biex irresqu t-talb tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, għall-Isqfijiet, għas-Saċerdoti, mod speċjali għall-Isqof il-ġdid Tawdex Anton Tewma. Nitolbu. Nirringrazzjawk Missier ħanin tal-li jint fil-qalb tagħna
tfajt żerrija biex tagħmel il-frott. Nitolbuk Missier ħanina tina l-grazzja li aħna nikkollaboraw u ngħinu dan il-frott joħroġ, mhux inkunu ta' ostaklu. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin biex fid-deċiżjonijiet li nieħdu ma neħduhomx bil-għaġla, ħalli d-dar tagħna l-ħajja tagħna li hi don tiegħek nibnuha fuq il-blat. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin ukoll għall-pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali għal dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. Wissa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel ibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq il-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan misteru qaddis. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk intader u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarra fit-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Salvu u Karmena, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minuħ ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Ħenna għalina. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej inti tma l-fidili tijek u tajixhom bl-ikel tal-kelma tijek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar motjalinna minn ibnek il-Aziz, aħna nimxu l-qoddim sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisħaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.